F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu: Mallem, wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna, rajnieh ikeċċixjaten f'ismek u ridna nżommuh, għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal: La żommuhx, le, għax m'hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi u mbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu ma'on u ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jixħtuh fil-baħar. U jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. Jaħbadlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli li tmur bidejk it-tnej fl-infern fin-nar li ma jintefix. U jekk riġlek u għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaw barra. Jaħbadlek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnej fl-infern. U jekk għajnek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbadlek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna ta' Alla milli tinxteħed bajnejk it-tnej fl-infern, fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefix. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inti tifraħ bit-tajjeb tal-oħrajn? Ġesu iċċanfar lid-dixxipli tiegħu għall-lejra u s-suspett li kellhom. Kienu irritati li xi ħadd ieħor li ma kienx mill-kumpanija tagħhom kien qed iwettaq ħidma spiritwali f'isem Ġesu. Waslu saħansitra biex waqfuh għax hu ma kienx mill-grupp tagħhom. Ir-risposta ta' Ġesu kienet mimlija għerf. Ma hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi imma mbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. U aħna maħniex bħad-dixxipli wkoll meta nirritaw irwieħna bit-tajjeb ta' ħaddieħor li qisu jiddi aktar minn tagħna. San Pawl jgħid: l-imħabba mhijiex għajjura, imma tifraħ bit-tajjeb. Dan insibuh fl-ewwel ittra lil Korintin, kapitlu 13, versi 4 u 6. Lejra hi dnub, għax twassalna biex niddejqu fuq dak li għandu jagħmilna ferħana, jiġifieri it-tajjeb tal-proxmu tagħna. Ġesu kien qed jeseġera meta ħeġġeġ lid-dixxipli tiegħu jużaw miżuri drastiċi biex jevitaw il-ħażen u l-konsegwenzi ta' ħsara tiegħu. Hekk bħalma tabib jista' jneħħi parti mill-ġisem ta' bniedem biex ikun jista' jippreserva il-ħajja tal-ġisem kollu, hekk aħna għandna nkunu lesti li nitbedu minn kull ħaġa li twaqqana fid-dnub u twassalna għal mewt spiritwali. Ġesu iwissir id-dixxipli tiegħu ir-responsabbiltà tremenda li huma għandhom li ma jħallu l-ebda ostaklu fit-triq tal-oħrajn. Jiġifieri li ma jagħtux eżempju ħażin li jista' jwassal lill-oħrajn biex jaqgħu fid-dnub. U int, bliema ħeġġa u impenn qed biegħed minnek u minn ħaddieħor kull okkażjoni ta' dnub. In-nies madwarek jilmħu fik bniedem ta' eżempju tajjeb.
jekk bniedem dajjef ikun fir-riskju li jitlef il-fidi, int x'tagħmel? Tinġar ma' xi tagħlim kontra dak li għallem Kristu u l-Knisja? Jew tgħin lil din il-persuna bl-eżempju aktar milli bi kliemek biex terġa' ssib it-triq li tkun tbedet minnha. Mulej, imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, ħalli jiena ngħaddi il-ferħ tal-Vanġelu tiegħek lill-oħrajn. Għażiża Marija, omna l-koll, int li ppreservajt is-safa li biha żejnek Alla u kont ta' eżempju anki għalina llum. Nitolbok biex b'talbek tallimni nkun strument fidejn Alla, strument ta' tama, ta' mħabba u ta' dawl biex ħut il-bnedmin ukoll jisibu ħajja ġdida u ħelsien mid-dnub u l-korruzzjoni tal-ħażen. Amen.